Xarabank għall-ewwel darba jidħol ma' pazjenta li se tagħmel IVF, in vitro fertilization, proċess li jwassal biex jitwildu tfal. It-tabib, Dr. Jose Muscat, jibda jipprepara biex jeżamina lill-pazjenta. Dan Paul Sultana, id-direttur tal-laboratorju mediku fl-Isptar St. James. F'dawn il-każijiet bil-fors tirrikorri għal mezzi artifiċjali fejn aħna naqdu sperm waħda u ndefsuha fil-bajda li jkollha l-mara. Iżda dan il-proċess jibda qabel mal-pazjenta tiġi l-isptar. Issaw minn jipproduċi 5 naturali, għam jipproduċi 2, għam jipproduċi 10, għam jipproduċi iżjed. Il-mara tibda tiġi stimulata, tibda jibdaw jisiru ċertu ammont ta' scans, jisiru blood test biex jaraw kemm hi stimulata u at one fine point tabib jgħidilha il-bajt kibru issa hemm bżonn nestrattaw il-bajda minn ġo fihom. Meta tidħol l-isptar, lill-pazjenta joħorġula l-bajt. Fejn mill-parti tagħha l-mara jidħol bl-abra tabib. Ġo l-follicle, ġo dik il-bajda ta' 2 centimeters, jiġbed jestratta dak l-ilma li jkun hemm fil-follicle, il-bajda suppost tkun ġo dak il-follicular fluid. Dan il-likwidu jintbagħat ġo laboratorju u taħt mikroskopju aħna nidentifikaw il-bajda u nwarbuha ġo l-inkubatur. Konna inkubaturi għatta apposta b'kundizzjonijiet favorevoli għall-bajda. Wara dan, il-bajt jitnaddaf u jiġi deċiż kemm se jiġu fertilizzati bajt. Next step huwa li natfu l-bajt, naraw li minnhom dawk il-bajt huma maturi u lesti biex inti tużhom. Mhumiex kollha jkunu ġieli jkunu maturi. Ma inti jaf ikollok 7, 6 u tgħid mela għandek 5 tajbin. Minn dawn aħna naraw kemm ħanippruvaw niffertilizzaw. Ġifieri mhix għax ikollha 10 bajdiet din ifisser li aħna fertilizzaw 10 bajdiet. Għaliex aħna fil-klinik tagħna aħna x'għażinnek ma rridux embryos żejda. Allura aħna nippruvaw nużaw 3-4 bajdiet. Jiddependi l-każ. Tal-fluid minn ġo follicle jibgħatu fil-laboratorju hawnhekk u ġo fih hopeful insibu l-bajda. Il-fatt hawnhekk diġà għandi 2. Waqt li l-pazjenta għadha fit-teatru tal-operazzjoni, l-ispeċjalista jinforma lil kollegi li f'dan il-każ s'issa sabu 2 bajdiet. 2 eggs. Dawn nitrasferuhom ġo dix-xatt apposta. Għaw sibna oħra bajdara. Tara tikka bajda hawnhekk. Dak hemm bajda. Natrasferjaw dad-dix. Laħlaħa mid-dem. Hemm 3 bajt hemmhekk. Tarahom hemm 3. Laħalhom bejn f'dixxijiet differenti. X'kollhom xi daqsxejn dem magħhom. Naħħuhomlhom. Issa nażlu l-aħjar 3 bajdiet u nippruvaw ninjettawhom aħna, ninġektjawhom, niffertilizzawhom. Dil-patient minn 9 kell 4 u ħanużaw 3 bajdiet biex nippruvaw niffertilizzaw. Jibda l-proċess biex il-bajt jiġi fertilizzat. Mela aħna għandna bajda 2, 3 u isu joysticks taħt mikroskopju aħna ndefsu dil-sperm ġoni dil-bajda. U għal dik il-ġurnata x-xogħol ikun lest. Ġifieri dan għandna proċess ta' jdum xi 3 sigħat. L-għada aħna nitlu l-laboratorju u naraw il-bajda li provajna niffertilizzaw jekk iffertilizzat jew le. Once li tkun iffertilizzat jekk dak kunu nafu li probablement dan huwa embryo li huwa vijabbli huwa tajjeb. Inħalluha ġurnata oħra biex tkompli tinqasam ħalli naraw jekk tkomplix u mat-tielet ġurnata aħna daw l-embryos li jkollna ġement ikonna bejn 2 u 3 impoġġuhom lura fil-ġuf. Issa, it-tobba idaħlu l-bajt fertilizzati fl-utru tal-mara. Il-pazjenta għandha 3 fertilizzaw u jidhru tajbin ħafna bħala kwalità. Wara dan, it-tobba jistennew 10 ijiem biex jaraw il-pregnancy test u jaraw il-mara nqabdix tqila jew le.
daw l-10 tiem ikunu l-10 tiem ta' ħajjithom dal-koppja il-tensjoni u l-stennija li jkun hawn f'dal-10 tiem ikun kbir wisq. F'dan il-każ inqabdet ila. U llum it-tarbija għandha 6 xhur.